Il-Gvern se jkun qed jaħtar inkjesta oħra biex tinvestiga l-inċident li wassal għal mewt ta' Jean Paul Sofia fit-3 ta' Deċembru tas-sena li għaddiet. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela f'indirizz lin-Nazzjon waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela sostna li dan il-mument sensittiv u diffiċli f'pajjiżna jeħtieġ kuraġġ u għaqda nazzjonali. Il-Prim Ministru spjega kif it-tnejn wara nofsinhar kien informat lill maġistrat Marcian Farrugia, responsabbli mill-inkjesta maġisterjali brabta mal-każ ta' Jean Paul Sofia, mill-ġdid talbet estensjoni oħra biex bekk ikomplitu l-eżitu ta' din l-inkjesta. Iżda mhux biss. Li ġejt informat ftit tal-minuti ilu literalment huwa illi il-maġistrat għada u laqqas l-esperti tagħhom ma semgħux ix-xhieda tal-familjari ta' Jean Paul Sofia. Għalija din sitwazzjoni li mhijiex aċċettabbli iżjed. Tenna li minkejja l-fatt l-inkjesta maġisterjali hija l-eprem metodu biex issir ġustizzja, il-poplu jrid serħan il-moħħ li dawk responsabbli għal dan l-inċident jaffaċċjaw il-ġustizzja. Madankollu minkejja l-appelli kontinwi biex dan isir, dan baqa' ma sarx. Nixtieq inħabbar illi se nkun qed naħtar inkjesta skont l-att dwar l-inkjesti bħala President ta' din l-inkjesta li se titwaqqaf kif għadni kifet taħt l dwar l-inkjesti se jkun jippresjedija l-imħallef Joseph Zammit McKeon illi bħalissa jokkupa l-kariga ta' Ombudsman u ġie elett b'unanimità mill-Kamra tar-Rappreżentanti. Komunikajt mal-imħallef u aċċetta l-inkarigu illi proponejt lilu. Il-bord se jkun kompost minn 3 min-nies, il-miegħu fl-inkjesta se jkun qegħdin jassistuh lis-Sur Charles De Guara li huwa l-Awditur Ġenerali u li huwa wkoll maħtur fil-kariga tiegħu mill-Kamra tar-Rappreżentanti u jgawdi l-approvazzjoni u l-fiduċja tal-Kamra tar-Rappreżentanti u t-tielet membru fuq dan il-bord ta' inkjesta se jkun l-espert tekniku tal-qorti il-perit Mario Kassar. Dr. Abela elenka wkoll il-prinċipji ġenerali ta' din l-inkjesta. Se nelenka x'se jkunu il-prinċipji ġenerali. L-ewwel wieħed li jkun hemm trasparenza assoluta fil-proċess kollu. It-tieni li jkun hemm skrutinju sħiħ u miftuħ fuq ir-responsabbiltà tal-entitajiet, tal-awtoritajiet jew istituzzjonijiet oħra tal-Gvern inkluż fuq kif ingħatat l-art, ġifieri tkun indaġni din li tibda sa mill-ewwel mument u tibqa' miexja il quddiem, kif ukoll indaġni fuq it-triq il quddiem li għandha tiskrutinja tarbel u tara ir-regolamenti kollha li huma relatati maż-żamma tas-saħħa u sigurtà fuq siti ta' kostruzzjoni. Madankollu l-Prim Ministru baqa' jappella biex l-inkjesta maġisterjali tintemm u l-maġistrat responsabbli twassal ħalli dan isir. Dr. Abela wassal ukoll apoloġija b'mod primarju għal ġenituri ta' Jean Paul Sofia fid-dawl tad-deċiżjonijiet li kellhom jittieħdu fl-aħħar xhur brabta ma' dan il-każ. Intant il-Prim Ministru Robert Abela spjega li dwar is-settur tal-kostruzzjoni diġà ttieħdu passi b'regoli ġodda li għandhom lan li jifirdu lil min huwa serju f'xogħlu għal dak li mhuwiex. Kaw minn għalih illi jien b'xi mod se niddefendi lil min irid jaqla l-flus għaskaptu tas-saħħa jew ta' ħajjet il-ħaddiem se jarralu bil-kbir u se jersbal. Il-ġustizzja mhux biss titissir, tidher ukoll li qed issir u nfakkar li justice delayed is justice denied. Il-Prim Ministru sostna wkoll li l-Gvern qed jasal għal din id-deċiżjoni għax dan huwa Gvern tal-poplu u Gvern tal-ħaddiem. U għatem jgħid li flimkien bħala pajjiż bħal fi sfidi oħrajn se nelbu din l-isfida. Dan Gvern illi fl-eqqel ta' pandemija wera kemm għalih is-saħħa tan-nies hija l-ewwel u nemmen illum illi wasal iż-żmien illi dak il-messaġġ nerġgħu inġedduh. Nagħlaq billi ngħid illi nifhem l-importanza ta' din l-isfida u kif minn kemm ili Prim Ministru flimkien bħala pajjiż elibna diversi sfidi. Flimkien bħala pajjiż nelbu wkoll din l-isfida f'sens ta' imħabba lejn pajjiżna u mħabba lejn min jgħix ġo fih.